Ma nistgħux nibqgħu nitkellmu fuq iż-żgħażagħ, nitkellmu dwar iż-żgħażagħ, nitkellmu maż-żgħażagħ, imma iż-żgħażagħ iridu jkunu parti mill-equation. Ex-tqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt diskussjoni organizzata mill-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista bit-tema Iż-Żgħażagħ fiċ-ċentru tat-tfassil ta' Pajjiżna. Diskussjoni li fiha kienu trattati diversi temi differenti li direttament jolqtu liż-żgħażagħ. Bernard Grech saħaq fuq l-importanza li żgħażagħ ikunu parteċipi f'kull fera tal-partit u f'kull settur tal-pajjiż. Parti mir-reġenerazzjoni li qegħdin nagħmlu trid u hemm bżonn u qiegħda tinvolvi liż-żgħażagħ. Għaliex iż-żgħażagħ illum huma parti mill-politika u għada se jkunu parti wkoll mit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Il-kellim tal-oppożizzjoni għaż-żgħażagħ Robert Kutajjar li ħadem qrib l-MZPN u Team Start biex il-Partit Nazzjonalista jkollu proposti favur iż-żgħażagħ saħaq li qed ipoġġi viżjoni fl-interess ta' pajjiżna u fakkar li wieħed mill-pilastri ewlenin tal-politika tal-Partit Nazzjonalista huwa s-settur taż-żgħażagħ kif ukoll l-ambjent fejn fakkar kif maturità politika il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni fil-Parlament dwar l-emerġenza fil-klima li kienet ukoll appoġġjata mill-KNZ. Aħna żgħażagħ ma rriduhomx illi jkunu biss fuq il-billboards li jkunu biss għar-ritratti, imma rridu li naħdmu magħhom mhux biss nisimgħu x'qed jgħidu biex imbagħad nattwaw il-politika tagħna fejn iridu npoġġu il-pajjiżna fix-xhur fis-snin li ġejjin. Għax iż-żgħażagħ tal-lum, anzi ngħid pass qabel, it-tfal tal-lum huma żgħażagħ ta' għada huma l-ġenerazzjonijiet futuri wkoll illi pajjiżna se jkun qed jiddependi mid-deċiżjonijiet li qed nieħdu aħna llum. F'din l-istess diskussjoni il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Chiara Vassallo tkellmet dwar ix-xogħol tal-KNZ fejn spjegat li qed issir diskussjoni ma' numru kbir ta' entitajiet oħra f'pajjiżna li jirrappreżentaw liż-żgħażagħ. Huwa importantissimu li aħna nkunu involuti f'dan il-proċess għaliex aħna hekk nkunu qed nissiguraw li direttament hemm involut il-vuċi taż-żgħażagħ. Ovvjament policy makers dejjem ħajkunu ikbar u dejjem naraw li żgħażagħ ikunu prevalenti hemmhekk biex jisimgħu leħinhom. Issa aħna bħala Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ inħadnu infuq minn 30 għaqda li daw jirrappreżentaw oqsma differenti tal-ħajja taż-żgħażagħ f'Malta u Għawdex. Yves Borg Bonello, President ta' Team Start, tkellmet dwar l-importanza li jkunu inklużi wkoll żgħażagħ ta' 14 sa 18-il sena fid-diskussjuru. Iż-żgħażagħ għandhom l-opinjonijiet, għandhom l-idejat, għandhom il-passjoni, imma rridu nuru li qed nagħtu pjattaforma fejn jistgħu juru dawn l-opinjonijiet u jarawhom isiru realtà. Li jridu nuru li għandna pjattaforma il-bibien mhux biss miftuħin għal kulħadd, imma qed ninvitu lil kull żagħżugħ u żagħżugħa biex jieħdu sehem u juruna x'jiridu jaraw f'pajjiżna u kif nistgħu nbiddlu pajjiżna u nkunu protagonisti fil-biddil u mhux biss fil-futur tagħna imma wkoll fil-preżent. Din id-diskussjoni tmexxiet mill-President tal-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista Joseph Grech.